Il-MEP għandha twaqqaf ix-xogħol fil-witt tal-Baħrija. Din hija risposta tal-Aqda Ramblers għad-deċiżjoni tal-MEPA li tapprova tkompli ta' tħaffir f'din iż-żona protetta. L-approvazzjoni tal-MEPA jgħidu r-Ramblers tikser l-aspetti kollha ambjentali ta' pajjiżna. L-Inobuċejja jgħid li l-MEPA kellha tirtira l-permessi kollha u mhux biss l-aħħar wieħed. Ġejna informati wkoll li anki biex jikompli l-iżvilupp hemm bżonn li jerġa' jiġi kollu skrinjat u jerġa' japplika mill-ġdid. Issa dawn l-instructions għandu jkun hawn minnu the powerful and the mighty jistgħu jevitawhom u jagħmlu li jridu. U dik l-impressjoni li kulħadd qed jieħu. Viktor Xerri li issa ritorna lura għax-xena politika bl-appoġġ ta' Lorenz Gonzi fl-aħħar jiem għall il-One News li ħadd mhux se jindaħħallu x'jagħmel fil-Baħrija. Hemm il-permessi u nagħmel li rrid li għandi il-permessi. Mu affarijiet ta' ħadd. Jien ma nġiex insaqsi lilek x'tagħmel fil-proprjetà tiegħek jew x'tagħmel ommok fil-proprjetà tiegħek. Hemm il-permess li huwa validu, issa mbagħad tgħid li trid. Hija mhux affarijiet tiegħek żgur x'nagħmel jien. Alright? La dak huwa skont il-permess mhux affarijiet tiegħek. Alright? Sa dan it-tant serje ta' ritratti li ppubblikat l-Aqda Ambjentali Ramblers għajmu aktar mistoqsijiet dwar il-permess li nata Viktor Xerri biex jibni fil-witt tal-Baħrija. Dawn ir-ritratti li juru s-sit qabel beda l-iżvilupp ta' Viktor Xerri jikkonfermaw li l-binja li kien hemm fil-witt tal-Baħrija ma kienitx tintuża bħala residenza. U li tidher li din minn iktar kienet tintuża bħala post bħal girna li iżżomm l-għodot fiha milli kienet residenza. Imma issa ma rridux noqogħdu mmorru bżonn naqtu data minn meta aħna se nibdew nqisu dar residenzi. Għax inkella allura kull kamra żgħira hemm fil-kampanja noħorġu permess ta' bini għalih. Ir-ritratti pubblikati minn Ramblers jagħtu xhieda tad-differenza li teżisti bejn l-ammont ta' żvilupp li kien hemm u l-ammont ta' żvilupp li nata permess jagħmel il-kandidat u ex-President Nazzjonalista Viktor Xerri.